L-isħarriġ tal-Istatistika Ewropea dwar idħul u l-kundizzjonijiet tal-għajxien wera li matul is-sena li għaddiet l-att ta' persuni li kienu qed jgħixu mċaħda minn ħwejjeġ materjali u soċjali naqsu marġinalment għal 9.2% tal-popolazzjoni. Fis-sena ta' qabel ir-rata kienet ta' 9.6%, meta l-persuni f'din il-kategorija kienu kważi 49,300 ruħ. L-isħarriġ li nħadem fuq id-dħul li kellhom il-familji matul l-2022 joħroġ ukoll li naqsu b'aktar minn 3500 ruħ il-persuni klassifikati bħala li għandhom ċaħda materjali severa li niżlu minn 4.9% tal-popolazzjoni fl-2022 għal 4.1% is-sena li għaddiet. Persuni kkonsidrati li għandhom ċaħda materjali severa huma dawk li ma jaffordjawx minn tal-inqas 7 minn 13 nefqa materjali u soċjali fosthom li darbiva u darba le jiklu laħam tiġi ċuħut, li ma jkunux jistgħu jmorru għal btala ta' ġimgħa darba fis-sena u li jaqgħu lura fi ħlosijiet ta' self mal-bank, kirjiet u ħlasijiet ta' kontijiet. L-isħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera li waqt li naqsu bi kważi 11,500 ruħ il-persuni li ma kinux jifilħu jmorru għal btala darba f'sena, żdiedu dawk bi ftit aktar minn 11,600 li ma kinux jifilħu jiklu laħam ħut u tiġieġ darbiva u darba le. Dwar l-indikaturi li jixtu dar fuq il-kwalità tal-ħajja, 6.7% qalu li ma kinux jaffordjaw jixorbu u jiklu barra darba fix-xahar, waqt li ftit aktar minn 11% qalu li ma setgħux jieħdu sehem b'mod regolari f'attivitajiet sportivi u kulturali. Mistoqsija dwar problemi fid-dar tagħhom li sħarit sab li 54.4% ma rrapportaw l-ebda problema. Min-naħa l-oħra, 45.6% irrapportaw minn tal-inqas problema waħda. Bl-aktar komuni jkun it-tniġġis b'34.6% u l-istorbju mill-ġirien jew mit-triq bi 30.5%. 7.6% semmew li kellhom problema bil-kriminalità, il-vjolenza jew il-vandaliżmu fl-inħawi tagħhom.